ser jisma' l-każi ta' diskriminazzjoni li qiegħed iwettaq il-Partit Laburista u qiegħed jirreġistrom il-każi ta' diskriminazzjoni sabiex meta jkun hemm gvern nazzjonalista id-diskriminazzjoni u l-inġustizzja ikun jista' jindirizza biex inkunu nistgħu nindirizzawha. U nappella lin-nies li qegħdin ibagħtu diskriminazzjoni biex jikkuntattjaw l-Uffiċċju Kuntatt Partit Nazzjonalista ħalli aħna nkunu nafu kull tip ta' diskriminazzjoni politika li qiegħda ssir mill-Gvern Laburista. Insemmi ir-residenti ta' Triq Bivella li saret, Triq il-Kulleġġ, Triq Rimona, Triq Salvo Aquilina, Triq il-Kbira, Triq Monsignor Michelangelo Aquilina, Triq Salvo Barbara, Triq l-Imsiba, Triq il-Kwis, Triq il-Battaljon, Triq il-Bdalijiet Preistoriċi, Triq Eriniwiet, il-residenti ta' parti minn Triq ir-Rebbija, ta' Triq Carmelo Xtembri, ta' Dun Juan Policino, ta' Triq Papa Piju 12, Triq Kiteni, Triq Tamlit, u r-residenti ta' Triq Ortolan. Ir-residenti ta' dawn it-toroq kollha jafu li kunsill maġġoranza nazzjonalista għamel differenza għalihom. L-ekonomija fuq livell nazzjonali, il-gvern ħobb jiftaħar ħafna illi sejra tajba. Imma intkom, fid-djar tagħkom, qegħdin tħossu aktar ġid. Intkom, fid-djar tagħkom, qegħdin tgħixu ħajja aħjar, qegħdin tgawdu minn din is-suppost tkabbir ekonomiku illi jiftaħar bih Joseph Muscat. Joseph Muscat, dana fil-bieraħ, għas il-bieraħ tlula qal, jiena m'għandi xejn x'naħbi. Ija l-Prim Ministru m'għandek xejn x'taħbi, jien il-Prim Ministru għandi messaġġ għalih. Prim Ministru, jekk m'għandek xejn x'taħbi, għaliex ma toħroġ il-kuntratt ta' Henley and Partners? Għaliex ma toħroġ il-kuntratt tal-Electrogas? Għaliex ma tippubblikax il-kuntratt ta' Shanghai Electric? Għaliex ma tippubblikax l-emails fuq il-Gmail personali illi inti bat lin-nies li ħadu l-4.2 miljuni tal-Kafe Premier? Jekk inti m'għandekx taħbi, jekk intassew m'għandek xaħbi, għaliex jekk ma tippubblikomx, allura sinjal li għandek xaħbi u jaħbi min għandu x'jaħbi. Jista' jkun għaliex issa dal-gvern qegħdin nifmu kif jopera, illi dan kien jaf li ser iġib 200 miljun investiment qabel ma ħarġet is-sejħa, għaliex is-sejħa jkolli ngħid ser toħroġ għal xejn u diġà jafu lil min ser jagħtu il-kuntratt tal-Isptar Għawdex u tal-Isptar St. Luke's. U jekk din diġà maħduma lill Prim Ministru ngħidlu din, aħna ser inkunu hemm biex nikxfulek l-awwar li qiegħed tagħmel. Aħna ser nkunu hemm biex naraw li f'dal pajjiż ikun hawn it-trasparenza.